76% ta' dawk li nqabdu bid-droga f'pajjiżna għamlu dan għall-użu personali tagħhom, filwaqt li l-24% l-oħra inqabdu bit-traffikar. Dan ħareġ mir-rapport annwali ta' droga fl-Ewropa għal din is-sena, bl-istatistika bbażata fuq figuri u informazzjoni miġbura fl-2015. Meta rapport tkellem dwar Malta innota li b'ħassin preċedenti il-kannabis baqgħet l-aktar popolari fost dawk bil-vizzju ta' droga u rimarka wkoll kif id-drogi illegali fis-suq Malti, speċjalment il-kokaina, l-eroina u l-ecstasy huma fost l-orħos u tal-inqas kwalità fl-Ewropa. Ir-rapport wera kif il-kokaina, traffikata l-aktar minn Spanja, tinbih f'Malta għal madwar €64 kull gramma. L-eroina mbagħad importata l-aktar mit-Turkija u mill-Afrika tinbih għal €60 kull gramma. U għalkemm ma stabitx informazzjoni preċiża dwar l-ecstasy huwa stmat li din tinbih għal €9 kull pinnola. Meta din tal-aħħar tkun imqabbla ma' prezzijiet li bihom tinbih f'pajjiżi Ewropej oħra, f'The Netherlands tista' tinstab għal inqas minn euro u fl-Irlanda għal madwar €60. Statistika pubblikata fir-rapport uriet li l-kannabis kienet l-aktar droga maqbuda f'Malta f'dik is-sena, b'70 kilo konfiskati minn 132 qabda. It-tieni l-aktar droga maqbuda f'pajjiżna fl-2015 kienet il-kokaina, b'ammonti li laħqu l-21 kilo, 5 aktar mis-sena ta' qabel. Meta mqabbel ma' snin oħra jirriżulta li l-qabdiet ta' droga f'pajjiżna irdupjaw mill-2009 l hawn. Din l-informazzjoni kollha ngħatat dwar kull pajjiż ieħor Ewropej, bir-rapport ta' ħarsa lejn strateġiji nazzjonali u l-ispiża ta' kull pajjiż bilan li l-vizzju ta' droga jkun dejjem aktar megħlub. Ir-rapport annwali ta' ħarsa wkoll lejn primarjament xi jwassal għal vizzju x'qed jagħmel kull pajjiż biex jipprevenih, it-trattamenti li jeżistu u kif il-każijiet ikunu trattati mill-istat, mhux biss b'mod individwali imma anki fil-faċilitajiet korrettivi.